Ninsabu fiż-Żejtun fejn ġejna nitkellmu mal-poplu Żejtuni dwar il-ħatra ta' Dr. Vella bħala l-għaxar President tar-Repubblika Maltija. Il-poplu Żejtuni jinsab ferħan tant li anke tellat il-bandiera Maltija fuq diversi bjut. Ma tatawx sabu President bħal dan. Serju? U għandu kollox. Karizma, kollox għandu. Unu kbira lina għal-gazin tagħna li huwa President onorarju tas-soċjetà metana kif qed tafu il-bejt għandna l-bandiera mtella għax huwa l-President onorarju ta' gazin tagħna wkoll. Raġel onest, m'għandux kantunieri, kollu għadlek kelma jgħidilek, imma qalbu tad-deb. U x'tiftakar inti? Minn Vella, konna l-frers l-imkien fl-istess klassi, bank wieħed. Nafu bħala tabib tajjeb, dejjem ħenna n-nies, dirħas li kienaw bħala tabib. Il-bija nafu raġel onest dejjem għal-matlek u anka raġel sinċir għal-staj ċejfu għal-kem jena ma naqbelx miegħu. Ma xorta illi dejjem kien raġel sinċir. Fuq hekk ma jistaħat jgħid ċejfu. Ħajkonna President ta' kisa, President jixraqlu ħafna. Tabib ħan għal-fejr, waħda lejli. Intom tiftakruh bħala tabib jipprattika? Ma eri fuq 30 sena nafu jien. Inħen, nofs lejra kien jieħu, nofs lejra kien. Xejn, ġin anke xejn maħa. Ma jistax jintazri wieħed aħjar minnu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.